relaxo. Ma da sofan, minn ħajr po vera ħajam il-gwadan, għax veru kondu. Kondu. Mela, Reja Bera, kandidat ma l-partit laburista fuq l-ewel, u t-tilet distret. Ekku. Muxek. Sa' komru t-kelmu fuq il-mittideja, għalli sull-lunu koll interessanti, ma' għabreċejn. Qabel morru għal-mittideja, xtaqt nifraħ l-ek u forsi anka għal dawk li ma' segwew l-artiklu tijak ta' nhar il-ħadd. Kien fuq l-anzjani, kien artiklu tajjeb ħafna. Kien fuq l-pensjonijiet. Titkellem ħafna fuq l-anzjani inti, anka matul dawn il-ġimgħat li l-ek tiġimgħana fejn tidħol edukazzjoni, anzjani. L-anzjani jisom qegħdin fiċ-ċentru tiegħek ukoll, għalih? Jiena kulħadd fiċ-ċentru tiegħi, jiġifieri inni omru żmieni needuka ninforma lil kulħadd. Imma ovvjament l-anzjani xi kultant mhux nitilquhom ma kemm huwa importanti li nibqgħu ninvestu fihom. Għax wara kollox, l-anzjan huwa investiment, huwa minjiera kbira ta' esperjenza u ta' kif taqbad tgħid meta tkun wisdom, għandhom il-wisdom u għandhom sens kbir u għarfien kbir tal-ħajja. Ġifieri jista' jkollok anzjan li ma jkollux l-edukazzjoni u ma jkollux livell akademiku, imma l-esperjenza li għandu kapaċi għalmek l-Università tal-ħajja. Ġifieri kemm huwa importanti li l-anzjani inżommuhom fil-fulcrum tas-soċjetà tagħna u nżommuhom ukoll bħala nies importanti li jistgħu mexxu l-aġenda tagħna l quddiem u jidakru l-ulijedna u l-ulijedna bit-tajjeb u l-valuri kollha li għandu wieħed għandu bżonn għal-ħajtu. U niftakru kolli l-lum ġorġ l-anzjani minn sittin il-fuq, ġifieri tibda tissejħ anzjan. L-lum għandhom ħajja mhux ħażina. U l-Gvern Laburista tal għodot ukoll neċessarji biex l-anzjani jibqgħu integri fil-dinja tax-xogħol u anke inċentivi finanzjari u pakketti finanzjari fuq taxxa u rebates u hekk għandhom biex l-anzjan jibqa' attiv. U anke meta l-anzjan ma jibqax attiv, tajna wkoll attenzjoni biex ovvjament għollejna l-pensjonijiet. U mhux hekk biss, imma żidna ħafna aktar mediċini b'xejn u żidna aktar servizzi. Pereżempju, minn din is-sena għollejna il-grant ta' meta anzjan ikollu l-kerer id-dar minn 6,000 għal 7,000. Jiġifieri min jixtieq li jibqa' integrali fis-soċjetà jibqa' jeġġo daru jkollu l-kerer id-dar, rajt ħajjieħu dan il-grant illi ovvjament ikun qed isostni il-fatt illi qed jimpjega li xi ħadd biex jieħu ħsiebu. Dik xi ħaġa inizjattiva tajba ħafna ħafna anzjani qegħdin jużawha hawn minn għandu il-kere li tmur għandu jinnaf kuljum. Hawn minn għandu l-kere saħan se sar toqgħod jew joqgħod miegħu. Importanti ġorġ. Importanti għax waħda mid-diffikultajiet li għandhom l-anzjani llum Veronika hija fil-fatt li jħossuhom waħedhom is-solitudni. U l-kerer jgħin ukoll u mhux hekk biss, kemm huwa importanti li nibqgħu nsostnu illi l-anzjani jintegraw ruhom ukoll anki f'inizjattivi, jiġifieri llum sempliċement ħa ngħidlek anzjan illi forsi jrabbi kelb jew qattus. Is-sens ta' responsabilità li jkollu f'ħajtu minna nfisha hija looking forward li bdejt il-ġurnata għandek il xi ħadd li tieħu ħsieb u għandek il xi ħadd li qed ikun kumpanija tiegħek, kemm huwa importanti dal-affarijiet li nibqgħu part integrali fis-soċjetà u f'ħajjitna. U din tal-kerer ġabet ukoll naħseb ugwaljanza bejn l-anzjani, ġifieri illum għandek sar fejn tkun senjur jew għandek pensjoni għolja ħafna biex ikollok kerer id-dar. U ma nisawx il-fatt, fil-fatt insellem il-ħabib tiegħi il-Ministru Michael Farrugia. Titkellem fuq San Vincenz de Paul, per eżempju. L-lum il-ġurnata rajna il-linja gwida l-qoddim tal-gvern illi mmorru għal akkomodazzjoni ta' anzjanità attiva b'eċċellenza ġodaw il-postijiet. U taraw rajtu bajnejkom il-filmati li nies li jixtiequ jinġabru ġoddjar ukoll hemm il-possibilità li jinġabru u li għandhom jistgħu jitgawdew ukoll mill-familjari ukoll u ovvjament għandhom akkomodazzjoni ta' ċertu livell. L-anzjani għalija inħossru ma fundamentali. U hekk ħafna mill-proġetti li nagħmel jien ta' tagħlim xejn bħalissa d-dejjem li mi għadna d-dejjin, fil-fatt illum min jara l-Facebook tiegħi kif tellajt post
ta' numru ta' anzjani li bħalissa qed tgħallem ġol il-gażin tal-banda ta' Sant'Anna Wittelaj, fejn inġabru hemm daw l-iskop tagħna li nagħlmuhom l-użu tat-teknoloġija. Dan it-talim xejn għadu għaddej wieħed jista' ċempel fuq dak it-telefon numbers u jkun jista' jġib il-mobile, it-tablet jew il-laptop tiegħu u jieħu numru ta' sigħat b'xejn biex hu ikollu idea ta' kif aħaddem ċertu programmi li tantu tantu ma' importanti. Għal-meta tajt il-WhatsApp illum biex tikkomunika bil-kamera ma' qrabatek. Anka ħafna mill-anzjani u ma' nanniet, ġifieri jieħdu ħsieb it-tfal ta' tfal forsi. Kemm huwa tajjeb li ġew it-tfal forsi mill-iskola jew fil-weekend għadu dak il-weekend miegħek. Dik hija l-importanti. Kemm tablet ta' fejn qegħdin jidħlu, ta' fejn mhux suppost għandhom jidħlu. Ejja nkomplu nippromovu u naqsu l-firda diġitali. Il-firda diġitali nifhmu aħna. Min kien minn illum il-ġurnata għandu ċertu età komparata mal-arfin fuq it-teknoloġija ta' etajiet ta' żgħażagħ u tfal, illum il-ġurnata hemm differenza kbira. Allora aħna qed nagħtu daw il-korsijiet apposta u inni ta' Ġorġ inti tafni Veronika tafni u intom tafuni li dal qed nagħmlu qed nofru b'xejn mhux qed nagħmlu llum għax qed jagħta l-politika. Rajt inni nofri ħsnin u snin twal. U l-aġenda tiegħi dejjem kienet li jkollna inklussività throughout il-ġenerazzjonijiet kollha, ħalli dik il-firda li għandna innaqsuha, innaqsuha bil-mod il-mod, ħalli jkun iktar soċjetà inklusiva u meta l-gvern iħabbar ċertu proġetti ta' servizzi governattivi online u internet banking u li waslu lek li kelli d-dar u dal-affarijiet, kunu propju intom li tkunu tafu tużawhom. Proset. Per esempio, Rej, int kont wieħed minn dawk li bdejt toffri il-korsis b'xejn tal-kompjuter f'kull kunsill lokali. Ejja, żgur magħna. Di qabel ħafna deċidejt li toħroġ għall-politika jien naf kelli il-programm tiegħi naħseb ilu 18-il sena ġifieri. Konna noħorġuhom ukoll. Dak il-minja f'kemm il-darba. Kont tagħti l-courses, ġifieri laqgħet Gvern Laburista ma kien hemm dak iż-żmien. Żgur, żgur. Qed tifhem ġifieri għaliex forsi tajjeb għaddejt messaġġ, għaliex forsi dak li kien qed jista' jagħti l-courses blank għax ħareġ għall-elezzjoni li mhuwiex il-fatt, ġifieri jagħti l-courses għax dejjem emmen u dejjem kien ripennies. Ħalli nsegwu l-filmat tal-mittidea li xulħin jibda jaħrab inna. Proposta oħra fil-mittidea tal-Partit Laburista propju proposta numru 40 fejn qed nippreparaw liż-żgħażagħ bħilit bżonjużi li jgħinuhom iwessaw l-opportunitajiet tagħhom fil-kuntest ta' ħtiġijiet industrijali tal-lum u ta' għada. Fil-waqt li jiġu msaħħa l-opportunitajiet ta' reskilling bi programmi ta' talim tul il-ħajja u koll għall-adulti. Il-kunċett li dak li tal-limt fil-formazzjoni akademika tiegħek jew vokazzjoni ser isservi għal tul kollu ta' ħajja ta' xogħol li jrid jinbidel. Mela, hemmhekk segwejna mit ideja oħra. L-importanza ta' talim matul il-ħajja. Jiena nemmen bih. Ġifieri kemm importanti li nafsu li żgħażagħ u tfal ikomplu mixjin il-mixja akademika. Jaqbżu s-sekondarja, jmorru post-sekondarja, jmorru fil-università. Ovvjament ħajkollok studenti li along dell-esperjenza forsi ma jibqgħux mexxi għal post-sekondarju u għall-università. Imma jmorru lek pereżempju f'korsijiet kif isew taraw hemmhekk fuq snajja u l-MCAST u hekk. Għandna l-opportunitajiet kollha, għandna l-għodot kollha fl-edukazzjoni fis-sistema edukattiva tagħna biex l-istudenti inħajruhom għal diversi toroq differenti li huma jixtiequ jagħmlu. Wasalna? Fadlinna, żgur li fadlinna, fadlinna li llum il-ġurnata għandna bżonn li dejjem inkunu koerenti kemm bħala gvern kif ukoll bħala istituzzjonijiet illi naraw l-industrija u l-ekonomija xi trid. U ovvjament importanti daw li jkollna pjan ħalli meta jiġu l-opportunitajiet tat-tfal u żgħażagħ tagħna, it-tfal u żgħażagħ tagħna jkunu preparati. U mhux biss hekk,
Kemm huwa importanti li pereżempju tnara ħaddiema illi forsi l-skills tagħhom mihomx daqshekk. Allura importanti li nibqgħu nitħarġu, nibqgħu neħdu it-taħriġ matul il-ħajja tagħna, ħalli aħna dejjem nibqgħu tilgħin tarġa mhux biss fuq livell akademiku, imma wkoll fuq livell ta' karriera u opportunitajiet. Allora inħeġġeġ ħafna jiena tisimgħuna ħafna ġorġ nitkellem minn hawnhekk fuq l-edukazzjoni tiela u nieżla. Għaliex għax nemmen li l-edukazzjoni hija ċavetta tal-ħajja ta' kull persuna. Allora importanti ħafna illi wieħed ikompli miexi b'dell-esperjenza u qatt taqta' qalbkom. Jiena għallimt ħafna studenti, studenti u naf illi kelli ħafna studenti li bħalissa żgur qed jarawni wkoll illi qataw qalbhom u kellhom ċertu diffikultajiet, m'għandkomx taqta' qalbkom biex tkomplu mixi. Grazzi Rej, grazzi mill-qalb, ma rejn intaqgħu nhar il-ġimgħa li ġej, naqbduh b'mod dirett u naraw fejn ikun hijad. Tajja, bissa tistennew, għal-dajem tkun f-postijiet differenti. Grazzi għamek li Reja Bera, kandidat mal-Partit Laburista fuq l-ewwel u t-tielet distret. Jina u Veronika se nibqgħu hawnhekk flimkien magħkom insegwu r-riklam u moment ta' telebeħ u mbagħad niġu biex nagħlqu l-programm tal-lum.